Quddiem il-maġistrati Farrugia, Father David Muscat wieġeb mhux ħati wara li ġie akkużat fuq diskors ta' mibeda u użu ħażin ta' teknoloġija minħabba l-kummenti dispreġjattivi tiegħu fuq persuni gay. Il-Pulizija rresqet akkużi dwar hate speech b'rabta ma' żewġ kummenti li Father David Muscat tella fuq Facebook fil-bidu tas-sena. Muscat tressaq il-qorti b'ċitazzjoni. Il-maġistrat qal li wieħed irid jara l-kuntest kollu tal-post u għalhekk sabiex isiru l-preparamenti fuq il-każ, il-qorti qalet li se tibda tisma' l-provi fl-4 ta' Marzu li ġej. Filwaqt li l-qorti kkummentat li wieħed għandu jkun aktar għaqli fil-kummenti li jgħaddi fuq ħadd ieħor. F'wieħed mill-kummenti Father David Muscat li għandu 51 sena tkellem dwar il-possibilità li s-suspettat fil-qtil ta' tfajla Pollakka, Ebner Aquilina, huwa gay, bisessuali jew ippossedut mix-xitan, fejn kien stqarri li dik li hu rrifera għalija bħala gayness hija qar milli tkun possedut. Il-kumment li ieħor tpoġġa taħt ir-ritratt li juri lis-suspettat tal-qtil libes flokki kolorit. Father Muscat ikkummenta fuq u qal li qisu kien għadu ġej lura mill-Gay Pride. Il-Pulizija setet qised dan il-kumment bħala illegali talli implika lin-nies li attendu l-Gay Pride huma kriminali. Wara l-kummenti tiegħu Father David Muscat kien issejjaħ fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija ftit wara li diversi attivisti kienu talbu għall-azzjoni fil-konfront tas-saċerdot. Father David qed jiġi akkużat li kisser l-artikolu 82 A tal-Kodiċi Kriminali li ġie emendat riċentament li jgħid li min juża xi kliem jew imġiba ta' deddid, abbużiv jew insolenti kontra persuna jew grupp ieħor fuq il-bażi ta' sess, identità tal-ġeneru, orjentazzjoni sesswali, razza, kulur, lingwa, oriġini etnika, reliġjoni jew twemmin jew opinjoni politika jew opinjoni oħra, jista' jeħel priġunerija bejn 6 sa 18 xahar. Huwa se jkun akkużat ukoll li juża ħażin ta' mir ta' komunikazzjoni elettronika u dan jista' jiswih multa sa massimu ta' 23,000 euro. Għal Muscat deru l-avukati Marija Mula u Chris Sattart fil-waqt li l-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispettur Kylie Borch.